Lawċin lill-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela fir-Raba' Għawdex. Mexxej Laburista Robert Abela. Għal din l-attività politika li qed tittella fil-belt kapitali ta' Għawdex, ir-Rabat. Ministru jsellem lil bosta kandidati li se jkontestaw għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li ġej.
Sinjuri, il-lejla tajba nselmilkom u nilqakom għal din l-attività politika ġewwa l-Gżira sabiħa Għawdex brabta mal-kampanja elettorali bit-tema Malta flimkien. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività nixtieq insellem b'mod partikolari lil kandidati li se jikkontestaw fuq 13 il-distrett u dawn huma Joe Etienne Abela, sinjuri. Abigail Camilleri. Clint Camilleri. George Paul Camilleri. Anton Refalo. U Christian Zammit. Intant nagħtu bidu għal din l-attività u nistieden lill-avukat Dr. Sherin Kalleja fejn se tkun qed tintervista lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Inħalli fidejk, Sherin. Prim Ministru, l-ewwel nett grazzi ħafna tal-li ġejt fil-gżira sabiħa tagħna ta' Għawdex. Grazzi l-kulħadd ta' dil-merħba sabiħa, grazzi ħafna minn qalbi. Nixtieq nibda domanda skjetta ħafna. Fid-diskorsi tiegħek qed tisħaq ħafna fuq futur sabiħ u qed titkellem dwar pjan u pjani il-qoddim. Però m'intix qed tinkwieta meta qed tara din l-inċertezza li bħalissa għaddejja madwar id-dinja bil-gwerra fuq l-adba tal-Ewropa. Aktar ma jkollu sfidi l-pajjiż, aktar jeħtieġ tmexxija ffukata. U aktar ma jkunu diffiċli ċirkostanzi, tikber il-ħtieġa illi naħdmu flimkien. Dan u rejnieh diġà aħna, u rejnieh waqt pandemija. Min stenna, ftit aktar minn sentejn ilu madwar id-dinja kollha min stenna illi d-dinja kienet se tiġi milquta b'kriżi ekonomika, soċjali u ta' saħħa. Aħna bħala gvern u rejna l-konsistenza, il-ħila u l-kredibilità biex immexxu f'dal perjodu diffiċli. U kif żammejna sodi waqt pandemija, se nibqgħu nżommu sodi ikunu xi jkunu ċirkostanzi. Insemmi dil-ġimgħa. Jiġifieri qegħdin fażi ta' rkupru ekonomiku, għadna ħerġin mill-fażi tal-pandemija, u pajjiżna flok id-bassir taktar minn 50,000 persuna qiegħda, dil-ġimgħa propju dil-ġimgħa irreġistrajna l-anqas rata ta' qatt li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. Daj, fisser li reġistrajna rekord ta' xogħol. U issa illi l-ekonomija tagħna reġgħet qabdet ir-ritmu u mixja b'saħħitha l qudiem tant li l-Kummissjoni Ewropea fost 27 stat membru qalet illi l-ekonomija Maltija mistennija jkollha l-ikbar tkabbir fl-Unjoni Ewropea kollha. 5.9% ta' tkabbir minn fost l-istati membri kollha. Issa tinkomplu nneħħu restrizzjonijiet u dak ikompli jagħtina il-kuraġġ għal-futur li huwa sabiħa, rebbija sabiħa u għal-sajf ta' xogħol, ta' ħidma, ta' divertiment ukoll li dejjem nibnu, xahar wara xahar nibqgħu nibnu. Imma tgħid li dan li ġara ma jħassibx fil-fatt il-ġimgħa interrompejt il-kampanja elettorali għaliex hemmint li l-prijorità tiegħi kienet li naqdi d-doveri ta' Prim Ministru u għalhekk attendejna l-Kunsill Ewropew li sejjaħ b'urġenza minħabba dak li nqala fl-Ukrajna wara l-invażjoni min-naħa Russa u li nista' nagħti serħan il-moħħ lil kulħadd huwa li dal-gvern se jieħu l-passi kollha meħtieġa kif għamilna f'pandemija biex nipproteġu l-poplu tagħna, hekk ukoll li jkunu ċirkostanzi x'ikunu se nibqgħu nipproteġu l-poplu tagħna. U dan ngħidu
dil-ġimgħa kellna statistika uffiċjali x'qed jiġri madwar l-Ewropa u tara kif il-prezzijiet tal-enerġija splodew il fuq. U ħafna gvernijiet għaliex iċ-ċirkostanzi ma permettewlhomx mod ieħor, dik iż-żieda fil-prezzijiet tad-dawl u tal-fuels kellhom jixħtuha fuq in-nies. U s-salib ta' dik iż-żieda fil-prezz kellhom jerfgħu in-nies. F'pajjiżna aħna żammejna l-prezzijiet stabbli u meta ngħid stabbli l-ewwel għad-dawl, id-diesel u l-petrol roħsu waqt pandemija. U għalhekk kif f'pandemija konna madwar in-nies biex nipproteġuhom, hekk se nibqgħu naħdmu. Imbagħad għamilna l-analiżi dak li seħħ f'dawn l-aħħar jiem, rajna x'impatt jista' jkollu. U rajna x'impatt jista' jkollu fost oħrajn fuq nies fil-kummerċ li għandhom investimenti anke fir-Russja. U meta rajna s-sitwazzjoni b'mod komplessiv, rajna li l-impatt hemmhekk mhux mistenni li jkun wieħed sinifikanti. Imma għal dak li huma impattati aħna se niżguraw li se nkunu hemmhekk ukoll u nagħtu l-appoġġ kollu illi huwa meħtieġ. Ħassejna dieqa kif ħassa kulħadd għal dak illi ġara. Fil-Kunsill Ewropew, anka meta intervjena l-President Zelensky, il-President tal-Ukrajna, ikollok sens ta' dwejjaq kważi affarijiet li qastemmel li qed jiġru quddiem għajnejk. U għalhekk li aħna tkellimna favur il-paċi, staċ tagħna kien wieħed ċar favur il-paċi, tkellimna wkoll favur il-poplu Ukren u tkellimna fuq messaġġ favur il-ħajja. Imma imbagħad jiena nibda nara narrattiva mill-oppożizzjoni li qed titqajjem mill-kap tal-oppożizzjoni illi mhu meqjus xejn. Qed jagħti l-impressjoni li kull min huwa mhux jagħti l-impressjoni qed jgħidha b'mod ċar illi kull min huwa ta' nazzjonalità Russa huwa ħażin. Kull min ġej, kull min għandu dixxendenza Russa, kważi qed jgħid li huwa kriminal. Dan huwa kliem irresponsabbli. U biex turi li inti favur il-paċi, ma tiġ tiżra l-firda. U dak li għamlet l-oppożizzjoni, żeret il-firda. F'ċirkostanzi sensittivi bħal dawn m'hemmx lok ta' diskors bombastiku kif rajna mill-oppożizzjoni f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar jiem. Li nista' ngħid ħareġ ċar illi mill-issen dan il-kliem u din in-narrattiva wera li m'għandux il-kompetenza u l-kredenzjali biex imexxi pajjiż. Din il-ġimgħa tkellimtu fuq l-ikbar proġetti ambjentali. Issa meta tikkompara lil Malta ma' Għawdex aktar huwa post fejn wieħed jista' jirrilassa xi ftit. Se jkun hemm xi proġetti ta' dan it-tip għal Għawdex? Kellna diġà u se nkomplu nagħmlu aktar proġetti. Propju hawnhekk f'Għawdex tajna xieda l-aqwa prova ta' kemm verament nemnu illi l-ambjent huwa priorità ewlenija f'pajjiżna. L-ambjent, il-kwalità tal-ħajja. Il-bieraħ kellna il-privileġġ li ninawguraw il-proġett tal-Ortin u minn miżbla illi għal 36 sena hemmhekk intuża bħala miżbla kienu jidħlu trakkijiet hemmhekk tal-iskart, illum ikkonvertejnieh fi proġett ambjentali 50,000 metru kwadru ta' art illi minn miżbla li bnihom fi spazju aħdar, fi spazju miftuħ sabiex ikunu jistgħu jiġu jgoduti mill-familji tagħna. L-istess għamilna f'Witfulija żurrieq, dawn żewġ proġetti illi jixxiebħu imma tara kienu proġetti wkoll li kienu ambizzjużi biex twassalhom għaliex li inti minn miżbla jirnexxilek tagħmel il-ġmiel ta' spazju miftuħ bħal dak ikollok anke diffikultajiet tekniċi biex tista' tagħmlu ma konna determinati u proġetti li wassalnih investiment ta' 3 miljun euro oħra, jiġifieri qed nitkellmu hemmhekk ukoll investiment sostanzjali, imma dak li tkellimna dwaru immedjatament mal-li ftaħna l-kampanja elettorali tagħna u rejnieh bil-prattika. F'tal-proġett illi ġie inawgurat il-bieraħ. Imma tgħid li se tieqfu hemmhekk, ngħidlek dan għadu l-bidu. Biss. Dan għadu l-bidu għaliex aħna nemnu illi
priorità ġdida ta' dan il-pajjiż u definittivament priorità ġdida ta' dan il-gvern u jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja li nkomplu mmexxu l-pajjiż se tkun priorità ewlenija. Huwa li l-familji tagħna jkollhom biżejjed żmien, biżejjed ħin sabiex igawdu l-ħin liberu tagħhom. Jekk hux mat-tfal, mal-ħbieb tagħhom, jekk mortx mixja waħdek. U dawn huma affarijiet li jistgħu jidhru sempliċi imma li jagħmlu differenza enormi fil-kwalità tal-ħajja. Għal daqstant determinati li dak li ħabbarna dak il-proġett b'saħħtu ta' 700 miljun euro investiment fuq medda ta' 7 snin, dak huwa proġett li se jiddefinixxi il-kredenzjali ambjentali ta' dan il-gvern determinati illi nwettquh. Pero għawdex se jgawdi minn dan il-proġett ta' 700 miljon euro, għax hawn min jgħidlek li f'għawdex hawn bżonn aktar natura. U għalhekk għawdex se jgawdi minn dan il-proġett ta' 700 miljun, għaliex nemmnu li hemm bżonn iżjed natura. Gżira ġojjel, gżira tant sabiħa u rridu nkomplu nsebħuha. Ħanibdaw insemmi wkoll x'għamilna biex nipproteġu l-wirt storiku u kulturali. Nitkellem dwar iċ-ċittadella. Hemmhekk għamilna proġett li huwa sabiħ immens. Ejja nfakru wkoll imma l-ekonomija. Dejjem nisħu dwar l-importanza tal-ekonomija. U bil-fors għaliex l-ekonomija hija ċ-ċavetta l-mutur illi tmexxi kollox il qudiem. Tul dal-aħħar snin l-istatistika turik illi l-ekonomija f'Għawdex kibret aktar milli kibret dik f'Malta għall-ewwel darba. Imma xi jfisser dan? Jekk nitkellmu dwar ir-Rabat hawnhekk ifisser aktar attività ekonomika li huwa tajjeb għax aktar attività ekonomika twassal għal iktar lieħ għan-nies, twassal għal aktar xogħol għan-nies, imma dik il-parti tajba imma toħloq iktar jekk qed nitkellmu fuq l-infrastruttura toħloq aktar piżijiet. Mela aħna rridu nibqgħu naraw hemmhekk illi fuq livell ta' infrastruttura se rridu nkomplu nsaħħu. Imma mbagħad irridu naraw ukoll illi jekk verament aħna se naspiraw biex naslu għal kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies, dak l-iżvilupp ekonomiku irridu nibbilanċjaw mbagħad bi żvilupp ambjentali. Ma qed nitkellem żvilupp ambjentali naturalment qed nitkellem dwar kwalità ta' arja aħjar għan-nies tagħna, aktar spazji miftuħa, aktar ġonna, aktar postijiet sempliċi li wieħed jista' jmur jimxi mixja flimkien mal-familja tiegħu. U propju ftit metri il-bot minn hawnhekk, ftit metri minn fejn qegħdin hawnhekk bħalissa, se nagħmlu proġett ambizzjuż immens illi juri preċiżament x'inhi l-viżjoni tagħna. Hawnhekk fejn qed nitkellmu hawn parkeġġ tal-vetturi. L-idea tagħna, mhux l-idea, l-proġett konkret se jkun ifisser illi dak il-parkeġġ se jkun minn floku qiegħed jinbena ġnien, spazju miftuħ għall-familji tagħna se jkun qed jinkorpora fih ukoll il-ground tal-futbol u nifhem ukoll li kien hemm min beda jipprova jbeżża u beda jgħidu imma ġifieri se tfisser illi se tieħdu il-parkeġġ ta' tant vetturi u n-nies ma jkollhomx fejn jipparkjaw. Dak it-tip ta' diskors jgħidu min m'għandux idea ta' kif għandhom isiru l-affarijiet f'dan il-pajjiż. Il-proġett se jkun qed jinkorpora fih multi-level underground car park, mela car park taħt l-art, Umbagħad dal-ispazju miftuħ fuq u naturalment il-ground tal-futbol biex kulħadd jista' imur u jgawdih. It-tieni ħaġa ma illi tirrifletti prinċipju ieħor li tħadditna dwaru fl-ewwel jiem tal-kampanja elettorali li kulħadd irid ikollu l-opportunità illi fejn ikun qed jgħix isib spazju aħdar, spazju miftuħ li jista' jmur fih mingħajr ma jkollu għalfejn jaqbad il-karozza tiegħu, juża l-karozza tiegħu. Hawnhekk fejn qed nitkellmu hawnhekk in-nies tar-Rabat jistgħu jimxu għax l-ispazju se jkun qiegħed within walking distance, timxi lejn hawnhekk u tista' tgawdi dan l-ispazju miftuħ tant importanti. Mhux waħdu naturalment għax jiena għad spazju miftuħ li jiena għad mal-ġnien ta' Villa Randil, mal-Bandli wkoll, u hemmhekk fejn qed nuru kemm verament dal-qasam huwa ta' priorità għalina. U x'għamilna aktar bħala investimenti? Nsemmi il-Pjazza San Franġisk, proġett sabiħ tant. Dak għadu biss il-bidu. U bil-proġett li rridu nibqgħu nagħmlu għal dik gżira tant sabiħa, se nuru kemm determinati li nkomplu nagħmlu l-ġid hawnhekk ukoll.
Sinjal ieħor b'saħħtu li tajna kien fil-pjan ta' rkupru. U x'inhu huwa l-pjan ta' rkupru? Fl-aħħar f'Ġunju u Lulju tal-2020 konna nnegozjajna l-budget Ewropew għas-7 snin illi ġejjin, ġibna budget id-doppju ta' dak illi kienu nnegozjaw ta' qabilna. Imma l-Kummissjoni Ewropea wkoll mbagħad minħabba l-impatt tal-pandemija kienet nediet il-pjan ta' rkupru ta' reżiljenza. U hemmhekk pajjiżna nnegozja b'saħħtu wkoll u ġibna b'aktar minn 320 miljun euro ta' fondi diretti, mhux self, fondi biex inkunu nistgħu nħadmu l-rkupru ekonomiku tagħna. Bħala pajjiż ħadna deċiżjoni konxja illi nofs dik is-somma tmur tiġi dedikata kollha l proġetti ambjentali. Jiġifieri ara x'messaġġ b'saħħtu bagħatna hemmhekk tant li meta il-President tal-Kummissjoni Ewropea ġiet f'Malta, iddefiniet il-pjan ta' rkupru tagħna bħala wieħed mill-aktar ħodor fuq livell ambjentali illi rat fost l-istati membri kollha. U ttimbrat il-programm tagħna bħala wieħed ta' eċċellenza. U għalhekk jiena nemmen illi snin ilu fl-2013 l-ekonomija tagħna ma kienit soda, bla qalu bil-ħidma tagħna ġibna dik l-ekonomija fis-sod. Issa il-priorità l-ġdida hija li dik l-ekonomija tibqa' tikber u tibqa' b'saħħitha, imma fl-istess waqt ikollna flimkien għaddej dan il-proġetti ta' natura ambjentali li jien nemmen li se jagħmlu differenza enormi fil-kwalità ta' ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Grazzi hemmhekk Prim Ministru, nistieden issa lil Kajli Vella sabiex tgħaddi għall-interventi tal-udjenza. Nirringrazzja hemmhekk lil Sharon u kif semmiti se nkunu qegħdin nieħdu xi interventi minn uħud ta' kandidati li qegħdin preżenti hawnhekk u nistieden minnu fih lil Alex Muscat li huwa kandidat ukoll fisem il-Partit Laburista biex jagħmel l-intervent qasir tiegħu. Alex fidejk. Grazzi Kajli u fuq kollox, grazzi Għawdex ta' din il-merħba sabiħa illi qed tagħtu lill-Partit Laburista u fuq kollox lill-Prim Ministru tagħna. Jiena ħbib tiegħi niftakar meta sentejn ilu ingħatajt il-privileġġ li inservi fil-kabinett tal-Prim Ministru tagħna u konna nkunu bħal dal-ħin id-dar, ix-xitwa, niġu Malta mill-kap taċ-ċivil, si oħra, ejja wiġru Kastilja għandna kabinett. Kienet tidħol il-Professur Gawċi flimkien mat-tim tagħha u l-Prim għalilna kemm il-darba s-sitwazzjoni ħbib tiegħi ma kienet xejn sabiħa. Bdejna naraw, aħna vera gżira, però bdejna naraw x'qed jiġri madwarna. U ma morrux il-bot ħafna, il-ħbib tagħna, l-Italja naħa ta' fuq, il-figuri li konna qed niġu murija kienu nkwetanti immens. Meta bdejna naraw li pajjiż b'saħħtu ferm bħalmu għal-ġar tagħna l-Italja x'kienet jiġi ġa Franza, l-Ingilterra wkoll. Għedna aħna mhux ħankunu immuni minn din ir-realtà. Kabinetti li kien jiltaqa' 3-4 darbit fil-ġimgħa ħin jitwal biex flimkien iddeċiedu x'hemm bżonn nagħmlu għal pajjiżna. Illum sentejn wara, nistgħu naraw illi din iċkejkna Malta, Għawdex tagħna, fost l-iktar pajjiżi li rnexxielna nimxu tajjeb minkejja dak kollu illi sibna ma' wiċċna. Il-Prim Ministru semma żewġ affarijiet importanti ħafna. Il-ħbib tagħna Ewropej issa da mhux biftaħir, mhux bi pjaċir tagħna, iwa kellek ekonomiji li jotru quddiem pandemija bħal din. Ħbib tiegħi din kienet l-agħar kriżi ekonomika u soċjali mit-tieni gwerra dinjija sal-lum. Qatt ma rajna żmien daqstant tiebes ekonomikament minn wara it-tieni gwerra dinjija. U llum x'għandna? Qatt ma kellna daqstant nies jaħdmu f'Għawdex u f'Malta f'pajjiżna. Qatt ma kellna ix-xogħol illi għandna llum. Jiġifieri aħna f'kuntest ta' pandemija minn hawn oħra ħanagħlqu sentejn letteralment inħallsu il-pagi ta' għexieren ta' eluf ta' ħaddiema illi li ma kienx għall-għaqal ta' dan il-gvern
kienu kapaċi ser jitilfu l-impik tagħhom. U dak hu l-għaqal illi ħaddieħor ħbib tiegħi għadu imwaħħal fil-passat u ħlif jitkellem fuq 20 sen ilu u 30 sen ilu 40 sen ilu ma jagħmilx u aħna qed nitkellmu fuq il-ġid li għamilna imma fuq kollox fuq kif ħankomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u tal-Maltin kollha kemm huma. U waqt din ir-realtà, jiġifieri inti normalment meta jkollok kriżi bħal din, ittella naqal handbrake u tnaqqas ċertu nfiq. Aħna bil-kontra, aħna komplejna ninvestu kemm nifilħu u ħanati naqra eżempji f'Għawdex biss. Mela aħna f'realtà ta' pandemija x'għamilna? Naqqasna l-brejkijiet fuq Għawdex mhux talli ma naqqasniex il-brejkijiet, ma fasniex il-brejkijiet fuq Għawdex talli x'għamilna? Il-famuż interconnector tal-cable, l-internet cable, għamilniħu wkoll, ħbib tiegħi. Rajna kif għamilna il-fast ferry għal Għawdex minn jaf kemm mill-1000 ruħ qed jużawh kuljum. Komplejna insaħħu il-konnettività għal Għawdex anka bir-raba vapur illi għaddej qed jaħdem sabiex jaqdi lill-Awċin u l-Maltin kollha illi jitilgħu Għawdex. U mbagħad ukoll qed niddiskriminaw b'mod pożittiv favur l-Awċin il-dawk iż-żgħażagħ kollha li jixtru dar ġewwa Għawdex fil-partijiet l-antiki, f'Għawdex qed ngħidulhom għandkom 30,000 euro biex tixtru proprjetà f'Għawdex. Dik hija dawk l-Awċin, dik il-ġenerazzjoni ħatejt. Il-Prim Ministru Robert Abela li tani dik id-dota sabiex nibda il-ħajja tiegħi hawnhekk ġewwa Għawdex illi l-ebda gvern sa issa kien għadu qatt ma ta'. Allura aħna bħallum xahar majtin biex nieħdu deċiżjoni. U jiena nistaqsikom, intom illum qed tgħixu aħjar milli kontu tgħixu qabel l-2013? Intom illum qed taraw li għada ħajkun aħjar milli kien il-bieraħ taħt il-gvern ta' Robert Abela? Intom illum iż-żgħażagħ qed taraw li għandkom ħafna iktar opportunitajiet milli kellkom qabel l-2013? Dik hija l-mistoqsija li tridu twieġbu. Però mbagħad l-iktar mistoqsija importanti ħafna hija ħbib tiegħi il-min tridu Prim Ministru ta' Malta wara s-26 ta' Marzu li ġej. Għanna il-ħaddieħor illi mejjet biex idawwar l-arloġġ lura u mmorru żmien meta Għawdex kien mitluq u meta l-ekonomija tagħna kienet mitluqa u min-naħa l-oħra għandna kaptan illi fl-agħar żmien minn wara t-tieni gwerra dinjija ħirnexxielu ikabbar l-ekonomija tagħna biktar minn sħabna l-Ewropej. Nagħlaq jekk li Robert Abela doqna x'kapaċi jsarraf fil-maltemp. Ara x'inhu ġej fil-Bnazzi ħbieb tiegħi. Ara x'inhu ġej fil-Bnazzi. L-aħħar appell tiegħi. Ħbieb, ejja ħaniġru wara kulħadd, ejja ħanduru l-familji kollha, ejja ħanħeġġu lill-Awċin u lill-Maltin kollha, ejja ħanikkonvinċu lil min qatt ma tagħna fiduċja. Iva, ejja ħanikkonvinċu lil min qatt ma tagħna fiduċja. Għax tinqas ħaġa nistgħu nagħmlu hija illi fis-26 nagħtu mandat b'saħħtu kemm nifilħu li Robert Abela u lit-tim tiegħu sabiex inkomplu immexxu lil pajjiżna il-qudiem u l-kwalità ta' ħajjitna tkompli mixja qudiem. Nirringrazzjakom. Nirringrazzjaw hemmhekk lil Alex Muscat. Issa nistieden lill-kandidata oħra Alicia Buġejja Sajd biex tagħmel l-intervent tagħha waqt din l-attività politika.
Grazzi. Grazzi Għawdex ta' din il-merħba sabiħa fil-gżira li tant inħobbu aħna l-Maltin u l-Awċin. Grazzi. Gżira illi gvern laburista qatt ma waqaf jinvesti sabiex jibqa' jdawwar il-motur ekonomiku ta' din il-gżira, sabiex jibqa' jiġġenera x-xogħol. Għax dan u gvern laburista li l-prinċipji ta' tkabbir ekonomiku imexxuh il-qoddim, il-prinċipji ta' ġustizzja soċjali u politika inklusiva biex ma nħallu lil ħadd warajh. Jiena il-mixja politika tiegħi hija waħda ġdida, ħabbart il-kandidatura xi 8 xhur ilu. U tul dawn il-8 xhur dħalt f'diversi djar u tkellimt ma' mijiet ta' persuni. U kulħadd l-istess kelma. Grazzi, Prim Ministru, tas-sosten tiegħek lill-familji Maltin u Awċin. Grazzi tal-li kont hemm waqt il-pandemija. U fost dawn l-individwi jiena nitkellem ma' ħafna bdiewa, sajjieda u raħħala. U kollha l-istess kelma. Alla ħares ma kienx gvern laburista fil-gvern waqt il-pandemija sabiex jagħti s-sosten neċessarju. Niftakru l-aħwa. Waqt il-pandemija ġew investiti miljuni ta' euro sabiex nagħtu ir-reżiljenza neċessarja lil dawn is-setturi. Miljuni ta' euro direttament lill produtturi tal-ikel tagħna. Iżda l-ħidma ma waqfitx hemm. Din il-ġimgħa stess smajna tħabbira importanti ħafna fejn jidħlu l-qbiela tal-gvern. Fejn ħankunu inkomplu qegħdin niffaċilitaw il-ħajja tal-bdiewa tagħna. U għandna x'namlu, fadlilna x'namlu fejn jidħlu l-kirjiet fard privata, dik li l-bdiewa jsejħula tas-Sinjur. Riforma oħra importanti illi ħankunu qegħdin nimplementaw fil-żmien li ġej. Il-għala, għax il-bdiewa jixir ilhom l-importanza kollha. Taħt Roberta Bela, il-bdiewa għandhom serħan il-moħħ. Din il-ġimgħa kelli l-opportunità illi nara il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista fejn jirrikjedi dan is-settur. Dawn taf kemm ilhom jitkellmu fuq il-kwistjoni tal-qbiela, il-kelma qbiela laqqas biss inkluża fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Lanqas biss isemmuha aħseb wara kemm għandhom viżjoni għal dan is-settur. Jiena minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lill-Prim Ministru tas-sosten kontinwu u tal-investiment li ma jaqafx. Għax din hija d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Għadna nibdew l-ewwel ġimgħa tal-kampanja proposti mill-isbaħ. 700 miljun għall-ambjent. Kemm hu importanti li aħna l-umani ikollna l-konnessjoni man-natura, għas-saħħa fiżikali u mentali tagħna. U permezz ta' dan l-investiment ħankolna iktar żieda ta' spazji ħodor u miftuħa sabiex jitgawdew mill-familji il-koll tagħna. Jiena il-bieraħ kont f'Ħażebbuġ u vera ħadd gost anke nisma' l-Prim Ministru isemmi illi ħajżidu anke l-istipendji bi 15%. Aw ħafna żgħażagħ fostna li ċerta li ħadu din l-aħbar b'tant u tant fer. Il-pensjonanti li ħaterġa' tiżdidilhom il-pensjoni għal ma nafx kemm il-darba. Il-mediċina b'xejn li se tingħata lill-anzjani l-kol tagħna. Dan huwa gvern li jisma', dan huwa gvern li hu deċiżjonijiet f'waqthom u l-Prim Ministru Roberta Bela għandna l-koll nagħtuh il-fiduċja tagħna. Ħbib tiegħi, waqt il-pandemija il-Prim Ministru seta' qatt u mieħux deċiżjonijiet. Iżda minflok mexxa lil Malta l-qudiem, mexxa lil Malta fil-maltemp u ejja ħalli nkomplu nagħtuh is-sosten tagħna. Waqt pandemija anka fassalna viżjoni ekonomika għall 10 snin li ġejjin, għall 10 snin futur ta' pajjiżna.
Mela aħna moħna mistrieħ illi għal 5 snin li ġejjin ħankunu aħjar taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela. Għal differenza ta' min irid jibqa' imwaħħal fil-passat, fit-tmeninijiet u ma jridx jieħu deċiżjoni sabiex imexxi lil Malta aħjar. Bħallum xar, fiduċja assoluta fil-Prim Ministru Roberta Bela sabiex ikompli imexxi lil pajjiżna il-qudiem. Fiduċja assoluta fil-Partit Laburista, ejja ħalli noħorġu l-koll nivvotaw bil-ħerqa sabiex ikollna mandat importanti għal 5 snin li ġejjin. Grazzi, Ministru Roberta Bela, grazzi. Nirringrazzjaw hemmhekk lill-kandidata Alicia Buġeja Sajt għal dak id-diskors li għadha kif ħejjiet. Issa nerġa' nħalli fidejn Sharon biex tkompli bl-intervista mal-Prim Ministru. Prim Ministru, mela, nixtieq issa nistaqsik ukoll dwar xi pjanijiet għandek imħejjija għal Għawdex. Jekk terġa' tiġi fdat, xi pjanijiet hemm lesti għal Għawdex? Pjanijiet kbar importanti. Jekk qed nitkellmu investiment f'Għawdex li ġej mill-fondi Ewropej biss qed nitkellmu issa 162 miljun euro. Fondi Ewropej waħedhom dak. U fiex se jissarfu staqsuni dal-fondi? Titjib fil-kwalità tal-ambjent tagħna, titjib fl-infrastruttura, titjib lejn il-mixja l-qalba għall-ekonomija diġitali. X'irridu f'Għawdex? Għax minn hemm titlaq. Irridu nibnu fuq dak l-għamilna f'dawn l-aħħar snin. Investejna ħafna f'din il-gżira. Fadal x'namlu. Sar nsemmi entità ta' gvern illi għamlet ħafna xogħol ġewwa Għawdex, l-Offiċini tal-Malt Enterprise. Laħat ieħor għalilna se jwaqqafhom għall-ewwel darba skien jaf illi jeżistu ilhom jeżistu u jagħmlu xogħol importanti għal din il-gżira għal numru ta' snin. Imma ma jimpurtax. Jekk il-poplu Għawdxi jerġa' jagħtina l-fiduċja tiegħu, inwiet li r-rata ta' tkabbir f'din il-gżira se tibqa' tisboq dik ta' Malta. U b'mod konkret kif se nagħmluh dan? Bħala gvern u entitajiet tal-gvern nagħtu numru ta' inizjattivi u inċentivi lin-negozji. Nsemmi l-Malt Enterprise nerġa' għaliex waħda mill-iktar entitajiet li tagħti inċentivi lin-negozji tagħna. F'Għawdex li se nkunu qegħdin nagħmlu, l-inċentivi kollha li jingħataw lin-negozji li qegħdin f'Malta u li jingħataw lin-negozji li qegħdin f'Għawdex bħalissa, għan negozji f'Għawdex dak l-inċentivi se jkunu b'10% iżjed. Diġà nagħtu inċentivi u diġà għandna regola illi f'Għawdex normalment ikunu iżjed, immissa b'mod ċar illum għadna kif ikkommettejna illi b'regola ġenerali issa dak l-inċentivi se jkunu 10% ogħla mill-istess inċentivi li jingħataw għal negozji li huma stabbiliti f'Malta. U dan għal xiex? Għaliex aħna dejjem nibnu għalhekk il-prinċipju ta' sostenibilità li dejjem nibnu fuq dak li nkunu ħabbarna. Jekk inħabbru inizjattiva, dejjem is-sena ta' wara naraw kif nistgħu nibqgħu nsaħħuha. Prinċipju li użajni ħanka minn budget għal budget. Qatt ma ġejna f'sitwazzjonijiet aħna kif kienu jagħmlu ta' qabilna, iħabbru xi ħaġa u ftit ta' xhur wara jgħidu m'għandniex minn fejn insostnuha. Aħna ħdimna bil-kontra jekk hux qed nitkellmu pensjonijiet, jekk hux qed nitkellmu stipendji, jekk hux qed nitkellmu il-qalba għall-elettrifikazzjoni tal-vetturi tagħna. Nagħtu miżura u żmien wara, xhur wara, jew sena wara fil-baġit ta' wara inkomplu nsaħħu fuqha. Jiena ħarist ftit ukoll kif għamlet Alicia lejn il-manifest tal-oppożizzjoni. U l-istess kif kienu jaħdmu fil-passat. Studji fuq studji msemmijin hemm u rapporti fuq rapporti. Imma nnotajt ħaġa waħda li ma semmitx. Alicia semmit il-bidja. Jien innotajt ħaġa oħra importanti illi ma semmitx. Is-servizz tal-fast ferry. U xi fisser dak? La ma semmewx, ifisser li jekk jingħataw il-fiduċja se jżarmawh. U dan servizz illi ejja niftakru kemm ifranka ħin ta' vjaġġar għal tantu tantawċin. Ma satej kuljum. Min ikollu jagħmel it-traġitt il-fuq lejn Malta u jerġa' l-isfel lejn Għawdex qed titkellem dwar satejn ta' ħin ifrankat
fl-ivvjaġġar. Jien garanzija waħda senati li da servizz implementajnieh, wednieh u implementajnieh, u nwiet li da servizz nkomplu nsaħħuh. U ħansemmi żjed proġetti li għamilna l-Għawdex, insemmi li għall-ewwel darba Għawdex għandu l-awtonomija tiegħu fil-produzzjoni tal-ilma bil-proġetti li nidejna ftit tal-ġimgħat ilu, mhux biss għandu l-awtonomija tiegħu Għawdex bl-impjant ta' reverse osmosis bl-aqwa teknoloġija li inaugurajna ftit tal-ġimgħat ilu, imma saħansitra jekk ikun hemm il-bżonn Għawdex jistanka jipprovdi lil Malta bi provvista tal-ilma. Dawk huma t-tip ta' proġetti li aħna għamilna għall-Għawdex, insemmi il-proġett tal-Waterfront u tal-menqa, l-Waterfront ta' Marsalforn u tal-menqa, proġetti ieħor li huwa tant importanti għall-Għawdex. Beda jopera, tini semmi Helix ukoll dan, it-tieni fiber optic cable bejn Malta u Għawdex, kruċjali fil-mixja tagħna lejn il-qalba diġitali. Ħadd ieħor taf x'kien sejjaħlu dal-proġett? Ħrafa Teżopu, ma nafx tiftakru din, Ħrafa Teżopu kien qallu dan il-proġett. Qed javvanza wkoll il-xogħol fuq iċ-ċentru akwatiku u sportiv ukoll ftit metri l-bot minna. Fl-2021 f'toroq ġodda għamilna b'68,000 metru kwadru. U nagħtikom il-kelma tiegħi li jekk terġgħu tażluni bħala l-Prim Ministru tal-Awċin, Għawdex se jibqa' fiċ-ċentru tal-ħidma politika tagħna. Grazzi, Prim Ministru. Qed tinfasizza ħafna fuq l-għajta tal-kwalità tal-ħajja. Issa, milli wieħed jista' jara l-kwalità tal-ħajja tiebet ferm, anke s-surveys juru dan, allura tista' tgħidilna x'inhi din l-enfasi kollha dwar din il-kwalità ta' ħajja? Domanda tajba. X'inhija l-kwalità tal-ħajja? Jien nara tinfetaħ fuq żewġ binarji. L-ewwel wieħed illi n-nistana ikollhom dħul aħjar, pagi aħjar, salarji aħjar. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar kulħadd irid ikollu il-kumdita finanzjarja sabiex jista' jagħmel kapriċċ, sabiex jista' jibgħat l-itfal fl-iskejjel li jixtieq, sabiex jista' jaffordja safra, sabiex jista' joħroġ jiekol darba fil-ġimgħa, jew darbtejn fil-ġimgħa. Imma mbagħad daqstant ieħor importanti għandek l-element ambjentali. Huwa fuq dawk iż-żewġ binarji li rridu naħdmu aħna, il-parti finanzjarja u l-parti ambjentali. U ktejt li ma pagi aħjar kif tista' tasal għalihom? Tasal għalihom billi tattira aktar investiment. Jekk huwiex investiment dirett barrani lejn pajjiżna, jekk huwiex investiment lokali. Tant għandna investituri f'pajjiżna li għandhom proġetti ambizzjużi u tara l-kuraġġ u tant imtela b'kuraġġ ukoll. Bekk dejjem tkellimna bħala gvern li huwa viċin in-negozju u jagħti sostenti jew lin-negozju għax nafu li aktar ma jikber l-investiment, aktar se jitjibu xogħlijiet ta' kwalità, aktar se jitilgħu fuq il-pagi u aktar se jinħolqu anke opportunitajiet ġodda wkoll. U nista' ngħid ukoll li l-ġimgħa d-dieħla se nkunu qegħdin ninawguraw aktar investimenti. Tant jimlik kuraġġ anke f'dil fażi ta' rkupru ekonomiku b'saħħitna illi għaddejjin minnha, tant jimlik kuraġġ u b'sens ta' ottimizmu u fiduċja illi nibqgħu mexjin il qudiem. Imma aktar opportunitajiet ta' xogħol, dħul aħjar, imma il-min huwa biżel irridu nippremjaw il-bżulija tiegħu. Irridu nagħtuh aktar inċentiv biex ikompli jaħdem. Għalhekk waħda mill-ewwel proposti li nindejna f'din il-ġimgħa kienet dik illi nħallu aktar flus fil-but tan-nies u kif se nkunu qegħdin nagħmluh dan. Fost numru ta' inizjattivi oħrajn. Ħadna deċiżjoni importanti illi inwessaw it-tax bands. Xi tfisser meta twessa it-tax bands? Tfisser illi għal min jaħdem u jħallas it-taxxa se nkunu qegħdin inħallu ma' 300 euro fis-sena fuq medja fil-but tan-nies. Se jkun hemm min qed jifranka minn 200 għal 55 euro għal 365 euro fis-sena. U x'għamilna meta ġejna għal din miżura importanti. Wessajna dat-tax bands bl-iktar darba qawwija laqgħat saret fl-istorja ta' pajjiżna. Jiġifieri l-aħħar li kienu twessaw b'mod relattivament b'saħħtu kien fl-2007. Dit-darba wessajnihom 3 darbiet iżjed.
U x'għamilna? Ħallejna l-prinċipju jigwidana. Meta għażilna li ma tax band se nwassaw, kellna diversi għażliet, inti għandek 0 rate, 15 rate, 25% rate, 35% rate. Aħna ddeċidejna li inwassaw il-faxxa ta' isfel. Għaliex? Biex l-aktar li gawdu ikunu dawk li għandhom introjtu baxx, liħ baxx u liħ medju. Għax aħna nemnu konvinti illi għandu igawdi l-aktar min jiflaħ lanqas. U għalhekk imbagħad hemmhekk fejn taqqat il-prinċipji ekonomiċi mal-prinċipji tal-ġustizzja soċjali wkoll. Għalhekk li nħallu l-prinċipju dejjem jigwidana u xi jfisser dan f'miżura monetarja fi flus, xi jfisser? Għal-koppja għal-ġenituri, l-ewwel 12,200 euro liħ fis-sena se jkunu bla taxxa ta' dħul fuqhom. Jiġifieri l-ewwel 1,017 euro fix-xahar ma tħallas ebda taxxa fuqhom. Ifisser li fil-but tal-ħaddiema tas-self-employed tal-familji tagħna se nkunu qed inħallu fis-sena 66 miljun euro fil-bwiet tan-nies. Li l-imbagħad meta taqqat magħhom iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa li ħankomplu nagħmluhom aktar b'saħħithom, qed inħallu fil-but tan-nies 24 miljun euro ieħor fis-sena. Komplessivament bdej daw iż-żewġ miżuri se nkunu qed inħallu 90 miljun euro fil-but tan-nies kull sena. U żidna wkoll. U m'għadniex ejja naħsbu biss fit-tax band li tolqot il-ġenituri le. Għal min huwa single se jkollna twessieħ ta' tax bands ukoll b'1,700 euro. Għal dak li huma miż-żewġin bdi l-istess rata wkoll. Imma mbagħad jiena kważi nitbissem, kważi jasnemmen lili nnifsi għaliex hemm ħadd ieħor bħalissa li qed jitkażaw bina għax qed nibagħtu ċekkijiet. Aħseb wara nsaqsi lili nnifsi kemm jekk jingħata l-fiduċja min-nies se jqassam iċ-ċekkijiet min qed jitkaża x'aħna qed inqasmu ċ-ċekkijiet. Proset, Prim Ministru. Żgur li ser tieħu ħsieb lill-Għawdex fejn jidħlu first time buyers meta jixtru f'UCA f'Għawdex. Issa, min qed igawdi minn din l-iskema? Ser ikun qed igawdi wkoll mill-iskema tal-first time buyers li qegħdin tipproponu fil-manifest elettorali? Risposta hija iva ċara. U għaliex erġajna applikajna l-prinċipju tas sostenibilità, dil-miżura se tkun bżieda mal-miżuri l-oħra kollha illi diġà hemm fis-seħħ għal first time buyers u għal persuni oħra li jkunu qed jixtru l-proprjetà tagħhom. Il-miżura li għamilna li nidejna din il-ġimgħa li naturalment tidħol fis-seħħ biss jekk il-poplu joġbu jagħtina l-fiduċja tiegħu fis-26 ta' Marzu, tmur lura għall-ewwel ta' Jannar. Mela kull min xtara l-ewwel proprjetà residenzjali tiegħu mill-ewwel ta' Jannar il-qudiem se jkun qiegħed jikkwalifika għal din l-iskema. Mhux se tkun means tested, jiġifieri mhux se naraw se niddistingwu bejn first time buyer u ieħor, kull min huwa first time buyer ta' proprjetà residenzjali u għandu self bankarju, għandu self fuq dik id-dar, se jkun qiegħed jibbenefika minn din l-iskema. U xi tfisser? Tfisser li għal 10 snin sħaħ b'effett minn din is-sena se nkunu qegħdin inħallsu mill-lon ta' dan il-persuni 1,000 euro fis-sena. Fuq medda ta' 10 snin ifisser li l-gvern se jkun qiegħed iħallas 10,000 euro mill-loan tal-first time buyers tagħna. U x'għamil niżjed fejn jolqot il-first time buyers? Insemmi traħħis fit-taxxa tal-boll. Li jfisser li min jixtri proprjetà għall-ewwel darba se jiffranka, anzi diġà qiegħed jiffranka u ilu jiffranka l dawn l-aħħar snin għax hija skema li ilha fis-seħħa n-numru ta' snin sa 6,500 euro f'taxxa tal-boll. Taf kemm ibbenefikaw persuni minna din l-iskema? 28,000 persuna. Imma ma waqafniex hemm għax nifhmu wkoll illi għandek ċirkostanzi ta' nies illi ma jifilħux jixtru l-proprjetà tagħhom, li jixtiequ jidħlu fis-suq tal-proprjetà u jkollhom ir-residenza tagħhom.
imma li ċ-ċirkostanzi finanzjarji tagħhom ma jippermettulhomx illi jkunu sidin ta' darhom. U aħna bħala gvern dejjem konna ċari li ninċentivaw lin-nies li jsiru sidin ta' darhom. Fil-fatt għandna rata b'saħħitha ħafna ta' dawk li huma sidin ta' darhom f'pajjiżna il-fuq minn 80%, nixtieq li jkoll niżjed. Imma x'għamilna biex nilqgħu għal dil-kategorija tan-nies? Insemmi l-iskema tal-equity sharing fejn taħdem dal-prinċipju jaħdem illi l-gvern jidħol sħab miegħek nofs bin-nofs fil-proprjetà. Mela, jekk se tixtri proprjetà li tiswa nsemmu somma ta' 200,000, inti toħroġ il-100,000 euro, u tista' naturalment tissellef fuqhom, u l-gvern joħroġ il-bqija, il-100,000 euro l-oħra, biex tkun tista' tiġi finanzjata dik id-dar. Id-dar tiġi proprjetà ta' dak l-individwu, mbagħad naturalment fuq medda ta' snin ikun jista' jixtri in-nofs li ieħor mingħand il-gvern, u jekk ma jkunx jista' jixtri in-nofs mingħand il-gvern għax iċ-ċirkostanzi finanzjarji tiegħu ma jippermettulux, ara taħsbu li aħna lin-nies ħanejdulhom m'hemmx tagħmel issa ikolkom tagħtu semkom lill-gvern u titilqu l-barra. Bil-kontra, ħloqna f'din l-iskema fil-mod kif taħdem din l-iskema mekkaniżmu biex niżguraw li kull min ikun ipprevalixxa ruħu minn din l-iskema jkun qed iħallas il-loan tiegħu jibqa' jibbenefika u jibqa' jiġi protett fit-titlu tiegħu. U x'għamil niżjed biex tara kemm inċentivajna lil dawk li jridu jsiru sidin ta' darhom, għamilna skema biex dak li għandhom li jikkwalifikaw għall-loan imma li m'għandhomx flus imġemma biżżejjed biex iħallsu 10% tad-depożitu tal-konvenju, għamilna skema li dak l-10% tad-depożit tal-konvenju joħroġhom il-gvern b'self mingħajr imax fuqu u dak is-self tista' tħallsu mingħajr l-inkwiet li qed jakkumula li imax fuqu fuq medda fit-tul ta' 15-il sena. Dik skema oħra illi għamilna. U issa naraw kif inkomplu nsaħħuha din l-iskema għaliex ukoll dejjem imxejna bis-sostenibilità. Mela mhux daħħalni jew żarmajniha ftit tax-xhur wara, anzi qed nagħmlu aktar b'saħħitha. Mela din l-iskema, din l-aħħar li semmejt, l-aħħar waħda li semmejt tal-10% fuq il-konvenju, setgħu igawdu minnha biss dawk li xtraw proprjetà li l-valur tagħha ma kienx jisboq is-somma ta' 175,000 euro. Aħna din naraw li wessaw din l-iskema biex minna jistgħu igawdu wkoll persuni li ħajxtru proprjetà li l-valur tagħha se jkun sa 225,000 euro. Issa xi ħaġa di interessanti ħafna. Irrajt il-manifest illi ħabret l-oppożizzjoni. U ħabru li se jagħmlu din l-iskema. Issa inti temmen illi l-oppożizzjoni ma kienx taf li din l-iskema ilha teżisti diġà għal numru ta' snin. Tant huma maqtuwajn minn nies tant huma maqtuwajn mir-realtà tan-nies li skema li gawdew minnha diġà mijiet ta' persuni qasbis jafu li teżisti u qalu se nagħmlu aħna. Imma ma jimpurtax. Ħankompli nitkellem fuq x'għamilna aħna fl-aħħar mill-aħħar in-nies iridu jkunu jafu tal-gvern x'għamel u tal-gvern se jkompli jagħmel jekk jingħata l-fiduċja. Semmejt tajjeb inti l-iskema b'saħħitha ħafna li ħabbarna fl-aħħar baġġi tal-proprjetajiet li jinsabu jew ġo UCA, jiġifieri ġo l-Urban Conservation Area li tinsab fil-qalba tal-irħula tagħna. Jew proprjetajiet li ilhom mibnijin għal aktar minn 20 sena u li ilhom battala l-aħħar 7 snin. Tgħidli għaliex għażiltu daż-żewġ kategoriji ta' proprjetajiet. Għaliex għadna l-prinċipju ambjentali wkoll. Fejn hemm proprjetajiet fil-qalba tal-irħula ninċentivaw lin-nies biex jixtru hemmhekk ma mmorrux għal binijiet ġodda jekk jista' jkun. U fejn għandek stok ta' proprjetà illi huwa diġà mibni irridu naraw li jiġi utilizzat. U xi skema minn hemmhekk. Il-kobor ta' din l-iskema nixtieq li nispjegaha hawnhekk. Ejja ħanibda mill-cash grant. Persuna tiddeċiedi li tixtri proprjetà f'Għawdex li tinsab f'Urban Conservation Area. Il-gvern se jkun qed jagħti cash, mhux se jkun qed jagħti diġà l-avviż legali diġà daħal fis-seħħ. 30,000 euro biex jgħin lil dak il-persuni jiffinanzjaw ix-xiri tal-proprjetà tagħhom. €30,000. Imbagħad se jkun hemm ukoll il-ħelsien kollu mit-taxxa tal-boll. Jiġifieri jekk qed nitkellmu hawnhekk fuq proprjetà li ma taqbiss il-valur ta' 750,000 euro, hemmhekk ma hemm ebda ħlas tat-taxxa tal-boll. Imma mill-iktar minn hekk lil dak il-persuni illi xtraw dit tip ta' proprjetà u mbagħad iridu jagħmlu xogħlijiet ta' miljoramenti, ġifieri jagħmlu restawr tal-proprjetà. Se jkunu qed nagħtuhom il-VAT, il-Value Added Tax, lura
sa 54,000 euro VAT. Jiġifieri l-ewwel 300,000 ta' xogħlijiet li jsiru se nagħtu lura l-VAT kollha lin-nies. Imma ma waqafniex hemm. U issa b'din l-iskema li ħabbarna din il-ġimgħa se nkunu qegħdin nagħtu 10,000 euro oħra lil dak li huma first time buyers biex tkompli tiżdied din l-inizjattiva man numru ta' inizjattivi li diġà kellna fis-seħħ. U ħanati eżempju konkret ta' se jkun qed jiffranka u se jkun qed jirċievi min jażel li jixtri dil-proprjetà. Ejja ngħidu eżempju ta' proprjetà tiswa 300,000 euro. U xtrajta tinsab ġo UCA, ġo Urban Conservation Area. Fuq dak it-300,000 euro se jkunu qegħdin jiffrankaw 15,000 euro fit-taxxa tal-boll. 10,000 euro imħallsa mill-gvern f'loan bankarju. Mela hemmhekk diġà 25,000. Imbagħad bżieda ma dak kollu se nkunu qegħdin nagħtu il-value added tax lura fuq il-miljoramenti kollha illi jsiru u 30,000 euro. Jekk inħallu l-VAT fil-ġemp, inħallu l-VAT refund lura fil-ġemp. Jekk nagħmlu il-cash grant 30,000. L-frankar tat-taxxa tal-boll u l-10,000 loan qed nitkellmu 55,000 euro li se jkunu qed jingħataw mill-gvern lil min jixtri dak tip ta' proprjetajiet. 55,000 euro. B'dal mod li se nkunu qegħdin ngħinu liż-żgħażagħ li jiddeċidu li jixtru proprjetà f'Għawdex li ħajkunu qed jiddeċidu li jixtru naturalment proprjetà f'Malta u kollha għal min jixtri proprjetà f'Malta. Hemm ukoll dan is-sett ta' inċentivi, ma dan huwa l-mod kif aħna nemmnu li għandna ngħinu l dak il-persuni illi l-ħolma tagħhom tal-ewwel dar trid titwettaq realtà. Proset ħafna Prim Ministru ta' din l-inizjattiva hekk vera interessanti. Issa nerġa' nistieden lil Kajli Vella sabiex terġa' tgħaddi għall-interventi tal-udjenza. Grazzi Sharon, nisektaw b'aktar interventi nistieden lill-kandidata Zazua il-Kresinda Galja biex tagħmel l-intervent tagħha. Grazzi. U minn hawn nixtieq ninaqgħad ukoll mal-Prim Ministru u l-kollegi tiegħi sabiex nirringrazzjakom tal-merħba sabiħa li tajtuna ġewwa din il-gżira sabiħa. Illum xtaqt nitkellem fuq diversi suġġetti, fuq l-ekonomija, fuq l-ambjent, fuq l-investimenti li saru wkoll f'din il-gżira sabiħa, però għażiet li nitkellem fuq iż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ illi jiena bħala anke l-iżgħar kandidata li qed nikkontesta fisem il-Partit Laburista nħoss li għandi l-obbligu u kol responsabilità biex nagħmel ukoll appell għaż-żgħażagħ Għawdxin. Min għandu għal-qalbu il-politika, min jara li għandu xi ħaġa anke x'joffri jew nkella idejat li jixtieq iwassal il qudiem. Jiena nistiednu sabiex jingħaqad ukoll mal-Partit Laburista għaliex dan huwa l-partit illi jinvesti fina żgħażagħ. Rajna diversi skemi li daħlu mill-Gvern Laburista biex jinvesti fiż-żgħażagħ, però qed inkompli nibqgħu naraw. Ftit tal-jiem ilu għadhom kemm tħabbru l-proposti waħda minnhom għadu kemm semmija wkoll il-Prim Ministru dik tal-1,000 euro li ser ikun qed jagħti lil kull min qed jixtri l-ewwel proprjetà residenzjali tiegħu. Din hija skema li bla dubju ser tolqot lil ħafna żgħażagħ, jiena personalment gawdejt ukoll mill-iskema li qiegħda fis-seħħ diġà ta' tnaqqis fit-taxxa tal-boll u tal-first time buyers u allura jien nifhem ukoll kemm huma importanti dawn it-tip ta' skemi u l-Partit Laburista huwa l-partit illi skema wara skema jkompli jinvesti fina żgħażagħ. Importanti illi iż-żgħażagħ ikunu l-protagonisti wkoll tal-Partit Laburista għaliex iż-żgħażagħ huma l-ġenerazzjoni futura. Iż-żgħażagħ huma ċ-ċavetta biex ikollna ħajja aħjar, biex ikollna pajjiż aħjar u wkoll politika aħjar. Joffru idejat li huma friski, li huma progressivi, li huma verament importanti sabiex mhux biss il-Partit Laburista ma wkoll il-pajjiż ma jistaġnax u jkompli jiġġedded. Jiena wkoll ovvjament bdejt l-esperjenza tiegħi din hija l-ewwel esperjenza tiegħi bħala kandidata bdejt lura f'Mejju, kienet esperjenza illi qed tkompli tagħtini l-enerġija wara ħafna xhur issa huwa l-aħħar ftit ġimgħat. Minflok najjew aħna l-kandidati nkomplu nintlew b'dik l-enerġija sabiex inkomplu inservu, nkomplu nkunu hemm u nisimgħu intom x'għandkom bżonn u x'nistgħu aħna ngħinukom fuqha wkoll.
Għalhekk importanti li fis-26 ta' Marzu għandna għażla li għandha tiġi naturali fil-fema tiegħi għal xiex. Għaliex fuq naħa għandna partit li huwa passiv, huwa partit li juhu gost bil-firda bin-negattività, minnaħa l-oħra għandna partit illi ħares dejjem lejn il-futur, lejn laqda, lejn il-pożittività u dak illi fil-verità li nistgħu nkomplu ninvestu kemm fina żgħażagħ, kemm fl-anzjani, fil-pensjonanti, fil-negozji, fil-familji, f'kulħadd, iħares lejn kulħadd u allura naħseb jien l-għażla għandha tkun naturali. Ejja sabiex flimkien nażlu dak li hemm lesta lina fil-futur. Għaliex wara kollox huwa futur illi bla dubju taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela flimkien mat-tim tal-Partit Laburista ser ikun futur sabiħ. Grazzi. Nirringrazzjaw hemmhekk lill-Presida Galja u issa nistiednu lill-kandidat ieħor Sean Apap Meli biex jagħmel intervent tiegħu. Il-lejla tajba, Prim-Ministru, il-lejla tajba lilkom lawċin kollha, kemm jikkontent li qed fost lawċin, li eruq familjari u mawċin ukoll, u qed nagħmel diskors tiegħi politiku ġewwa Għawdex. Grazzi tal-appoġġ tagħkom lill-Partit Laburista. Hemm differenza ċara bil-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista li kien juża lil Għawdex bil-motto li huwa fortizza nazzjonalista. Tul is-snin derċar li l-Partit Laburista jikseb appoġġ wieħed wara l-ieħor mingħand lawċin u jiggverna l-lawċin kollha. Dan kien bis-saħħa tal-Partit Laburista li dejjem ħadem biex Għawdex jimxi l-qudiem. Jara diversi investimenti fil-kejbil, fiber optic cable, kif ukoll fil-qasam tas-saħħa u qasma oħrajn. Dan kien għen biex il-Partit Laburista ikompli investi f'Għawdex. Bħallum 4 ġimgħat ħankunu din nifvotaw f'elezzjoni ġenerali li tkun qed tagħżel bejn Bernard Grek u Robert Abela. Inti trid li fil-gvern jiggverna Bernard Grek li l-qas jaf kif se jmexxi pajjiż u jrid ukoll jiggverna dan il-pajjiż billi jgħid li huwa ma' Malta. Ma' Malta billi inti tkun qed tgħid li inti tisħi tgħid li inti Malti. Malti tkun billi inti taħdem bil-qalb għal din il-gżira tagħna. Jekk wieħed jara il-kandidati tal-Partit Laburista, ministri li ħadmu tul is-snin biex il-Għawdex jiġibuh ħafna l-qudiem u dan jidher ċar biex anke servizzi qed jiġu offruti ġewwa Għawdex. Jekk wieħed jara servizzi tas-saħħa, servizzi fil-qrati, imxew il-qudiem. Hemm iktar xi jsir mela m'hemmx fil-Partit Laburista u f'Għawdex irid isir imma l-Gvern Laburista huwa gvern li jisma' u jwettaq dak li l-poplu jgħidlu. U jekk xejn huwa partit li bil-mexxej tiegħu Dr. Robert Abela jisma' ħafna lin-nies kull min jiktiblu iwieġbu lura u żgur li bil-kap tagħna Dr. Robert Abela ikompli jasal il qudiem il-ħidma tagħna soċjalista kif aħna bħala partit irridu nagħmlu l-qudiem. Iktar minn hekk naħseb li wasal ukoll il-mument li aħna bħala partit nagħmlu għażla. Fis-26 ta' Marzu li ġej aħna l-koll idu nħoġġu nivvutaw. Bħalissa jifdal satejn, 4 ġimgħat jifdal satejn biex aħna nivvutaw. Importanti li kull vot jott irridu naħdmu aktar għal Partit Laburista bla dubju ta' xejn Għawdex se jkun ukoll qed jagħti risposta lill Partit Nazzjonalista, se naħdmu biex aħna lkoll bħala Maltin u Għawċin nagħmlu gvern ġdid Laburista bil-Prim Ministru Robert Abela li jkompli jaħdem il-qudiem biex kemm il-ħaddiem, kemm l-Għawċin, kemm il-Maltin ikollhom futur aħjar għal jixin tagħhom. Grazzi hemmhekk lil Sean Apap Meli. Nerġa' nħalli f'idejn Sharon biex tkompli bl-aħħar parti tal-intervista mal-Prim Ministru. Prim Ministru, issa wara li smajna dawk l-interventi, nitolbok tagħmel l-aħħar kummenti bħala konklużjoni. Iva, f'daw l-aħħar snin Għawdex ta' appoġġ b'saħħtu ħafna lill-Partit Laburista u dak l-appoġġ, dik il-fiduċja, irritornajnija lura f'ħafna u ħafna ħidma ta' kuljum. Li żgur ma nagħmlux aħna huwa kif kien għamel ħadd ieħor fil-passat li niġu u ngħidu Għawdex tagħna, dik xi ħaġa li ma nagħmlu żgur. Jien kelma waħda ngħidilhom il-lawċin, ħdimna ħafna u se nibqgħu naħdmu ħafna u ħafna iżjed. Gburi li għandna tim ta' kandidati b'saħħtu ħafna. Kandidati b'esperjenza politika, hemm min minnhom kandidat ġdid imma b'esperjenza vasta fil-ħajja professjonali tiegħu u żgħażagħ ukoll. Dan huwa tim
illi għandu l-kredenzjali u l-kompetenza illi jmexxi lil Għawdex il-qudiem. U għalhekk Għawdex u Malta flimkien, Għawdex il-futur sabiħ. Grazzi, Prim Ministru, nawguralek kull suċċess. Grazie ħafna. U ngħidu happy birthday illum lit-tifla tiegħek Georgia May. Napprezza ħafna. Napprezza. Grazie ħafna. Nirringrazzjaw lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela għal dik l-intervista. Intervista minn Dr. Sharon Kalleja propju fil-gżira sabiħa ta' Għawdex. Nirringrazzjaw mill-ġdid li kien fostna l-Awċin. Nirringrazzjaw lil kull min kien preżenti hawnhekk. Nirringrazzjaw daw kollha li segwewna permezz tal-medja soċjali kif ukoll tal-istazzjonijiet wan. Inħeġġukom sabiex għada il-kol tinaqdu magħna waqt rally Team Malta fit Trade Fair Grounds in-Naxxar fl-4 ta' wara nofsinhar. Insellmilkom u nawguralkom il-kumplament tal-lejla tajba.